L-operat tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jkun taħt pressjoni f'ħinijiet aktar minn oħrajn minħabba li numru ta' ajruplani jtiru jaslu fl-istess ħin. L-aktar ġurnata impenjattiva għal ħaddiema tal-MIA hija l-ħamis, meta jaslu Malta ma' 3500 passiġġier mir-Renju Unit biex jaqbdu vapur tal-passiġġieri. Fl-aħħar jiem l-MIA ħabbar li riveda il-fuq id-bassir tiegħu flat ta' passiġġieri li mistennija jgħaddu mill-ajruport sal-aħħar ta' din is-sena għal rekord ta' kważi 8 miljun u nofs passiġġier. Il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Alan Borg qal lil TVM News li anke dan is-sajf mistenni jkun iktar b'saħħtu minn dak imbassar. Qed naraw occupancies li receipt load factor b'saħħtu wkoll għas-sajf li ġej u qed naraw tkabbir ta' ċirka 5% fil-skeda li għandna ġejja lejn Malta minn swieq differenti. Rekord ta' passiġġieri qed jgħaddu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta waqt li bħalissa għaddej xogħol f'diversi żoni tal-ajruport parti mill-proġett ta' tkabbir. Tinkabru l-areas ta' dħul ġu l-ajruport ġifier għandna żewġ dħul primarji l-passiġġieri li jiġu minn pajjiżi Schengen u pajjiżi non Schengen. Ovvjament għandna pressures żewġ areas, allura deċidejna li kif bdejna naraw l-affarijiet jinnormalizzaw wara l-kriżi tal-Covid li aħna naqbdu l-iktar areas li huma kritiċi li nagħmlu immedjatament u fil-fatt qabbadna tal-proġett. Ġifier tal-proġett ħajkun qed ikabbar l-area fejn aħna neħandiljaw in-non Schengen passengers b'mod sinifikattiv u krejajna rotta ġdida l min jiġi minn pajjiżi Schengen, jiġi minn pajjiżi jidħol ġo korritur ħanajdlu ġdid u jiġi direttament ġo l-baggage reclaim. F'din iż-żona qed isir investiment f'infrastruttura ġdida li mistennija tkun lesta sal-aħħar ta' dan ix-xahar. Ħajkunna żewġ baggage belts ġodda biex aħna nkun nistgħu neħandiljaw iktar passiġġieri fl-istess ħin bħalmatt. Mhux neċessarjament aħna qed limits dejjem, imma hemm peaks fil-ġurnati li aħna qed nindirizzaw. Bil-proġett ta' tkabbir il-kumpanija li tmexxi l-Ajruport Internazzjonali se tkun qed tirdoppja l-ispazju tal-ajruport. Is-Sur Borg spjega li l-proġett jinkludi fost oħrajn xogħol fuq ir-runway prinċipali wara li s-sena li għaddiet tlestit dik sekondarja u qed jiġu stallati pannelli fotovoltaiċi bilan li l-ajruport jilħaq il-miri tiegħu li ma jużax iktar karbonju sal-2050. Din is-sena l-MIA se jkun qed jinvesti iktar minn 60 miljun euro parti minn investiment wiesa ta' 250 miljun euro mħabbar is-sena li għaddiet.